Stqarrija oħra ibsa mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba wara li l-Gvern għamel U-turn f'temp ta' 24 siegħa biss wara li ħabbar miżuri ġodda ta' restrizzjonijiet. Fil-waqt li tnejn il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kien qal li mill-erba' kellhom jagħlqu l-bars, każini u nightclubs kollha għajr dawk li għandhom ristorant magħhom, avviż legali tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qed jgħid mod ieħor. Fl-istqarrija tagħhom it-Tobba qalu li l-Gvern għandu joffri kumpens finanzjarju lill-bars u l-clubs u mhux jaġixxi bir-responsabbiltà u jpoġġi f'periklu il-ħajjiet tan-nies. It-Tobba qalu li mill-konferenza ta' tnejn kulħadd fehem li kienu biss dawk il-bars b'liċenzja li jservu wkoll ta' ristorant li kienu se jitħallew jibqgħu miftuħin. Nall-erba' mit-8 ta' filgħodu, clubs, night clubs u discos jkunu magħluqin. Bars u każini wkoll se jkunu magħluqin ħlief dawk il-bars ġew każini illi magħhom għandhom ir-ristorant. It-Tobba qed jinsistu li jekk wieħed iservi pakkett crisps max-xorb dan ma jbiddillekx il-liċenzja tal-istabbiliment u lanqas ma jbiddel il-ġenetika tal-virus għaliex fi-stabbiliment fejn wieħed jibqa' bil-wieqfa hemm aktar riskju ta' infezzjonijiet. Fl-istqarrija t-Tobba qalu li min fassal l-avviż legali qed jinsulta l-intelligenza tal-poplu Malti. U ma qalu li l-parties li promuova l-Ministeru tat-Turiżmu kienu responsabbli għall-epidemija kbira f'Malta b'waħda mill-akbar żidiet fil-każi ta' kuljum fl-Ewropa kollha. Bir-riżultat li issa pajjiż wara l-ieħor qed jitfgħu lil Malta fil-lista sewda tagħhom. Dan wassal biex l-industrija tat-turiżmu spiċċata l-kubteha. Bil-Prim Ministru jammetti li l-lowd fuq l-isptar qed ikompli jisplodi l fuq. Hemm żieda ta' xogħol. Iva, hemm żieda ta' xogħol. Kif se jkollna u x-xahar id-dieħel meta jkollok l-influwenza staġjonali kif ikollna ta' kull sena, se jkollok żieda fix-xogħol. U dwar Robert Abela t-Tobba qalu li l-kummenti tiegħu rigward id-dixxiplina tan-nies ma jnaqsux mill-fatt li hu jrid jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex titwaqqaf il-firxa tal-virus. Fil-waqt li l-Gvern għandu jgħin finanzjarament lil bars u l-klabs u jieqaf jipperikola ħajjet in-nies, it-Tobba appellaw biex l-uffiċjali tal-Awtorità tat-Turiżmu jifhmu li jekk wieħed jinjora l-pariri tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ikunu qed ipoġġu lilhom infushom u lil min isegwi d-direttivi tagħhom f'pożizzjoni li jistgħu jkunu soġġetti għal danni ċivili u kriminali jekk persuni jimirdu jew imutu. Il-Kunsill tal-Mam se jkun qed jitlaqqa sabiex jiddiskuti jekk hux se jerġgħu jkunu rriattivati d-direttivi li kienu ġew sospiżi ftit tal-jimilu bit-tama li l-Gvern jara d-dawl. Sa dan it-tant f'istqarrija separata il-Mam ordnat sija strajk għat-tobba kollha li jaħdmu fis-settur pubbliku. Madankollu din id-direttiva ma toċċ għat-tobba li jaħdmu fis-swabbing centers. Il-Mam qalet li l-strajk ordnat tal-ħamis bejn it-8 u 9 ta' filgħodu se jsir bi protesta kontra dak li sejħet intħil politiku u mhux xjentifiku minn ministeri oħrajn fil-konfront tas-settur pubbliku tas-saħħa.